Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. Għaddejna l-ewwel sena u se nerbħu. Dan kien il-kliem tal-President Ukren Volodymyr Zelensky feluq l-ewwel sena mill-invażjoni ta' pajjiżu mir-Russja. Kien l-24 ta' frar tal-2022. Ir-Russja ta' Vladimir Putin bdiet l-invażjoni tagħha fl-Ukrajna f'dik li sejħitilha Operazzjoni Militari Speċjali. Din l-invażjoni bdiet wara li l-Ukrajna immexxija mill-President Volodymyr Zelensky bdiet tħares b'mod attiv lejn sħubija fin-NATO. It-truppi Russi ippruvaw jieħdu il-kapitali Ukrena Kiev iżda sabu reżistenza mill-militar u mill-poplu Ukren. F'messaġġ dakinhar Zelensky qal li kien se jibqa' imexxi il-pajjiż. Minn hemmhekk bdew jiġru l-atroċitajiet fosthom dawk f'Buka fejn instabu oqbra ta' mijiet ta' persuni innoċenti li l-unika raġuni għaliex inqatlu kienet li kienu Ukreni, b'reazzjoni għal din l-invażjoni li tikser il-liġijiet internazzjonali. L-Ukrajna ta' Zelensky applikat biex tissieħeb fl-Unjoni Ewropea. Fl-istess waqt l-Iżvezja u l-Finlandja, pajjiżi meqjusa bħala newtrali u viċini Russja, applikaw biex jissieħbu fin-NATO. Din il-gwerra waslet biex il-prezzijiet tal-ikel u tal-enerġija splodow il-fuq. Waslet ukoll għal kriżi fl-enerġija wara li Russja waqfet il-provvista tal-gass għall-enerġija lejn l-Ewropa permezz tal-akbar pipeline dak tan-Nord Stream 1. Skont analisti tal-politika internazzjonali, din il-mossa mill-Kremlin seħħet b'reazzjoni għal numru ta' sanzjonijiet li imponiet fuq ir-Russja l-Unjoni Ewropea. F'Settembru l-Ukrajna ħadet mill-ġdid artijiet li kienu ilhom okkupati mir-Russi għal diversi xhur. Dan fil-waqt li Putin iddikjara li 4 reġjuni Ukreni saru parti mir-Russja wara referendum li sar u li tqis bħala wieħed illegali mill-komunità internazzjonali. Din il-gwerra waslet biex eluf ta' Ukreni ħarbu minn pajjiżhom fil-waqt li oħrajn li baqgħu fl-Ukrajna ma kellhomx enerġija, spiċċaw bla linji ta' komunikazzjoni u anke tilfu djarhom. Tul din is-sena l-Ukrajna sabet l-appoġġ politikament u militarment mill-forzi tal-Punent fosthom mill-Istati Uniti, ir-Renju Unit, mill-Unjoni Ewropea u min-NATO. Fil-messaġġ tiegħu eżattament sena wara mill-bidu tal-invażjoni, il-President Ukren qal li din is-sena kienet waħda ta' uġigħ, niket, fidi u għaqda. Zelensky qal ukoll li din is-sena se tkun is-sena tar-rebħa tal-Ukrajna.